Ejli xej, jiraħat fil-għaxijek nħobb inqattawħi. Għaw fil-garaxx il-bot mill-mara. Naqraw ta' wieħed minn daw, is-sigaretti ferħana biex niftiegħu u noqgħod nara l-IPTV ħalli naħxil tal-Milied u tal-Go. Noqgħod nara l-X Factor. Liblu mhux l-X Factor, imma l-XXX. Biex taddi għal-fażi. Wish you the best of luck. Make us proud. Daw l-erba' msara. Ħanaraw ma' miħħajja. Bonġu. Bonġu, għal-għajdu li jena mħassar. L-10 ta' bil-lejl, daj bonġu. Għalu li l-IPTV kultanti kolla d-didej, edha mlura sew l-lum. 40 sena, vera? Ma tidirhom. Għandina laqom Ma tiġiex, ma allura jien kemm għandi 22 sena basta biż-żobb ta' contact lenses bil-kulur li. Eżatt, il-numru qiegħda 1, 2, 3, 1, 2, 3. Barra minn hawn ftit ieħor issa tara. Jien ninduna li ma ġbitux mill-ewwel il-dam it-tatus kieku ilu jitlieb l-emmulaw. Bok l-iktar. Howard. Mil-min il-Howard? He's a nice one, isn't he? Tiffanzja? Ara wiċċu, x'ma jkunx kuntent mela dak xi darba kien se jaslu xi ħadd. Mizzob se jiffanzja, u għaqliblu li da xaħna narawaw. Take it to your heaven, ħatfan. Kun naf, dik is-sidrija, kemm għandu minnhom da żdieri dejjem bis-sidrija, għasadhom moda ngħidlek jien għax is-sejlof titlinqataw. Shadow dancing only on my wall. Jgħidlek aħjar xtrajtlu tramunġana mbit? Nej! Forsi ma nafx kif irattab naqra qalbu b'xi mod jaddik. On the journey on the stars, take me to your heaven, to your heart. That's all. Ej, fejn għadik, ġibli kaxxa whisky u bat nofsa l-Howard. Għana ġeja tijak, hej, 1, 2, 3, barra, issa l-ewwel jorku naqra. L-irġiel għandek gostu tajbin. U issa se jozzuwa. Il-mużika, dik is-song. Kif mintom tan. Ejja, fl-axħar għalilhom xi ħadd li huma tannek u l-bluni. Hemm xi programm jew video li tixtieq li Roger jara u jikkummenta, iktbilna u ħallu fejdu. L-bluni!